ta' dak illi għadek kem preparajtinna hawnhekk. Mela, Aiden, jiena nistiednek hawnhekk, poġġi fuq il-putruna sabiħa tagħna għaliex dan vera milux meta mort Napli ma' Nasi Kalametti kif tħalt, għatlu, tafli dawk paltana, għallu ħat ritrat biex nibatom l-sponsor. Oriġinali. Jaġbuni, u komdi ħafna. Komdi ħafna. Mela, jien ħanibda daqsxejn ninvestigak. Għax din l-intervistak, ħan-investigak daqsxejn. Għala, daqsxejn, rabati diħta Imma vera jena dil-pozizjon tijek. Nintafa dejjem. Hekk imma anke qudiem it-television u hekk. Ija ta' bis-serjetà. Relaxing. Tafni inti. Taf kemm ma naqgħodx ħin kollu ħdejk. U le, ma noqgħodx hekk, għalax noqgħod ġurnata kollha. Jiena Leiden, la ħaġa stylish ħafna, ġi timxi ħafna mal-moda għandi. Grazzi. Fimni, kien meta kien hemm Luzzu, il-film qasar aftek inkellek Luċċali, qasar aftek, bis-serjetà. Ara jien naħseb illi kantant, mhux biss kantant ma jrid ikun artist, u naħseb illi artist l-immaġni tiegħu u l-viżwal huma importanti ħafna. Ġifieri wieħed irid iżomm anke mal-moda u x'inhu kurrenti bħal speċi. U ovvjament meta artist jew kantant qed jidher kemm fuq it-television. Kif ma timmodellax int pereżempju. Ġieli għalwili. Ifimni, mhix linja li daqshekk taffaxxinani għalija personali. Imma tajjeb il-ritratti, naraw il-ritratti tiegħek, tħobbu, ħajdu kif inhi issa. Aw kulħadd qabel ara miegħek. Mela, Aiden barra waqt ix-xogħol u Aiden fuq il-palk, on stage. Huwa l-istess wieħed jew kapaċi li tkun versatila ħafna. Kombinazzjoni dal-statement għamilu li kollega tiegħi ftit tal-ġematilu. Eżatt l-istess. Għalli konna jiena kollega ieħor u ħabib tiegħi, għallu jiena Aiden għalija, Aiden ta' fuq il-palk u Aiden ta' xogħol huma kompletament differenti. Għallu jena lija mux l-istess persuna. U jena t-summa fil-ma sens, imma ġiġifiri. Jien, dejjem jena. Għalli minti fil-verità, għalli waqt il-xol, eccetera. Għalli introvert ħafna, għalli kwiet, għalli ek dejjem saqajk mal-art, eccetera. Għalli mbagħad ma tarak fuq il-palk. Għalli tarak, tagħti prestazzjoni kbira, titkessaħ tipo, fim? Dawk ħafna facial expressions, tħossa u hekk, u tiftaħ idejk, u da. Għalli u tola u hekk, u bil-gvuċi u hekk. Etlu, vera, jena vera kiena, ġifiri jena fil-verità. Mandiġ dak il-self-esteem li fimt kif nider fuq il-palk, infatti ħafna jgħidu Għax jitkellem ma taftit klim nara kiena. Taftit klim. X'min daw, ġiri. Ħafna taftit klim. Meta issa jilli li nafek, imma naħseb li tiġihom da xejn sudizzjoni jekk, mhux li taqbad ħadd tibda tgħidu Vera. Infatti ħafna nies jaħsbu li għax fuq il-palk isni nagħti prestazzjoni kbira, jaħsbu li fil-verità ħankun l-istess. U isu joqodu lura mill-li dak li kun jiġi u japproċċjani. Kif tħossok, inti persuna li per esempio toqgħod taħseb x'jistgħu jaħsbu fuqek it-telespettaturi jew in-nies l-udjenza li kien hemm ġifieri. Jiena pereżempju dik eżempju tajt kemm jaqbadni da. Ġieli jgħiduli kemm tidher irqaqek milli narawk fuq it-television jew kemm tidher differenti hekk aħjarek. Nejdilhom, aħjar mill-li bil-maqlu biex ġili, jinħazdu, xinkompli maħħom. Fil-kas tijak imma, meta jaddilek xaħt jien naħseb illi specialment aħna li għedin fil-medja, minn kull aspett, kemm fil-mużika, kemm fil-television, fuq il-palk, jien naħseb li għedin hemmhekk biex inwaslu messaġġ jew biex nagħtu servizz, eċetera, nafu li għedin għal-ġudizzju tal-poplu. Fil-kas tiegħi bħala kantant, aħna rridu min-nies. Ġifieri, n-nies il-kommenti tagħhom huma importanti ħafna. Ġifieri, we need to factor them in u nagħtuhom importanza. Xi ħaġa int għadek żgħir. Fakkarni kemm għandek żmien. 22. Għalaqthom ġimagħtejn ilu. Ġifieri nibda ngħid, Aiden bqajt tixtiebaħ minn meta kont żgħir. Niftakrek tagħmel kabaret u bdawk in-nok li żbjod ngħidilha niftakar. Kienet niftakar festival il-Busket. U inti kantajt xaġa kabarek, ġejt bit-tails u dana, u kont impressjonajtni. Kont inkanta Maybe This Time, ta' Liza Minnelli. Maybe This Time. Kem bqajt għaddej, ħadsem
diversi drabi, Sanremo, u kellek ħafna ġija parti mużika riċentament, ma kellek ħafna qabel. Bqajt għaddej u xi ħaġa li toġobni fija li għamilt illi ma kienx biss ħadsem fil-festivals, ġifieri ma qatx nistenna biss il-festivals jiġu. Imma bqajt noħroġ il-materjal tiegħi, bqajt noħroġ il-kanzunetti tiegħi, music videos partikolari jkunu. Ġifieri dal-aħħar sentej ħriġt 8 kanzunetti, 8 music videos differenti, kollha li għandi il-picture ngħid li telaw fil-klassifiċi lokali. Fatt waħda minnhom inti xi kont qed ngħidlek li vera rġajt it-tawal tal-li xrajt fuq naħseb fik il-fuq minn 1.5 million stream jerġa' fuq digital page mhux xajta. Fost il-kanzunetti kollha, ovvjament il-highlight tiegħi issa anke mal-Maltin huwa ovvjament il-kanzunetti naħseb fik. Ma naħseb fik. Kont taħseb tagħmilha bl-Ingliż pereżempju, jew bit-Taljan, jew biċ-Ċiniż. Biċ-Ċiniż. Iċ-Ċiniżi, isma', jekk tagħmilha biċ-Ċiniż, ngħidlek li bis-serjetà xi kont iċ-Ċina. Bis-serjetà ngħid. U dawn iħobbu dawn it-tip. Taħsejjes. Taħsejjes. U ikunu stakkati il-songs tagħhom. Veru, diġà qali li xattijħor. Veru, veru. Naħseb fik kienet naħseb il-highlight tiegħi ta' dis-sena wkoll, ġifieri kemm tal-karriera s'issa u anke ta' dis-sena. L-akbar kanzunetta ta' dis-sena kienet. Rebħet ukoll l-aqwa music video ta' dis-sena tal-2021. Kif qed inti 1.5 miljun stream li għal-ċokon ta' Malta. Mhux hekk. Hija ħafna, ġifieri l-ammont huwa kbir. Meta tqis li din ma ġietx ma kienx parti minn eżempju Eurovision fejn qed jarawk dawk in-nies kollha, eċetera. Dan minn daqsxejn ta' pajjiż tagħna. Eżatt, inti segwihim mal-Eurovision. Jiena nħobbu ħafna. Għax ma nitlifx wieħed. Ħafna, ma nitlifx wieħed. Jiena nħobbu ħafna. Inni nsegwih ħafna minn kont żgħir. Ovvjament il-ħolma tiegħi kolli li xi darba nirrappreżenta l-Malta. Le, mhux hekk imma naħseb ħafna bil-kantanti li hija platform b'saħħitha ħafna, hemm ħafna opportunitajiet oħra li Malta qabel laqas konna noħolmu li ħajkunu hawn Malta, imma dejjem mhux vera, Malta dejjem aħna nagħtu il-100%. Dik dejjem. Ejdin, jina ħaniqaf hawnhekk għalissa għaliex bali ma forsi aktar qudiem jibqa' ftit ħin u nħallilek iċ-ċirasak fl-aħħar kif jgħidu. Tajjeb ħafna. Mela, ħanaddu għal ftit reklami, ibqgħu magħna, ibqgħu seguna, idħlu fil-paġna tal-Facebook tagħna għaddi Sound, għamlu like u tfgħu il-kummenti tagħkom aħna nieħdu pjaċir bikom. Ibqgħu hemm.